Flaqa fuq pjattaforma online li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla joħroġ fid-der il-fatt li numru kbir ta' impjegati għadhom ma rċivewx l-għajnuna mweda fit-tielet pakket finanzjarju mħabbar mill-Gvern. Dan ħareġ waqt diskussjoni li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' numru ta' skejjel tal-Ingliż li operaw f'pajjiżna. Adrian Delija stqar li dawn il-laqat qed isiru biex l-oppożizzjoni tibqa' proattiva u toħroġ bi proposti konkreti ħalli l-Gvern tassew jgħin lil ħaddiema. Il-kritika ewlenija tal-Partit Nazzjonalista ili fis-settur privat hemm madwar 100,000 ħaddiem li sissa ma netaw ebda benefiċċju. Dan kien konfermat minn rappreżentanti tal-iskejjel tal-Ingliż li saħħu li minkejja li jikkwalifikaw għall-iskema ta' €800 u minkejja li l-applikazzjonijiet tagħhom ġew approvati, sissa għadhom ma rċivew ebda fondi mill-Gvern u kellhom joħorġu l-pagi ta' Marzu u April minn butom. Il-membri ta' Feltem li jagħmlu 85% tas-suq Malti f'dan il-qasam stqarru li kienu l-ewwel industrija flimkien mat-turiżmu li ntlaqtet mill-coronavirus malli bdew restrizzjonijiet fuq vjaġġi madwar id-dinja u ma talbu għal pjan nazzjonali li mhux biss jasal sa Ġunju li ġej. Adrian Delija min-naħa tiegħu saħaq li b'mod proattiv minkejja li l-Gvern mhux jinkludi lill-Oppożizzjoni fid-diskussjonijiet, il-Partit Nazzjonalista teħares lejn numru ta' proposti li jistgħu jgħinuna noħorġu b'mod b'saħħtu mill-pandemija tal-COVID-19 u għalhekk li l-Oppożizzjoni qed iżomm kuntatt ma' setturi kollha tas-soċjetà. Matul din il-laqgħa Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kapijiet David Agius u Robert Arrigo kif ukoll il-kelliem għall-Edukazzjoni Clyde Pooley.